Deputati nazzjonalisti differenti ħassuhom skomdi, oħrajn għaddew botti għall-inkompetenza u l-imbarazzament li għadda minnu il-Partit Nazzjonalista u l-kap Bernard Grech fl-aħħar jiem meta ġelikt il-pre-budget document li mħarriġ mill-oppożizzjoni. Dokument li kif żvelat hemm ħafna żbalji bażiċi u proposti bla sustanza, tant li esperti kitbulu li needs more work u needs more beef. Mario De Marco li kien Shadow Minister għal-Finanzi sakemm laħaq Jerome Caruana u issa Graham Bencini tefa' botta fina għal-mod kif fi żmienu l-affarijiet kienu jsiru kif suppost u issa taħorrox borrox. Onorevoli, ġili kħat il-pre-budget document. Meta kont inti kellem għal-Finanzi l-ħalli ġi publikat, x'taħseb dwar da? Kulħadd għandu id-derċin tiegħu. De Marco ders komdu u lebbet il-ġewwax kien staqsejn iżjed. Ma tħossokx li naqas il-partit? Deputati nazzjonalisti oħra kienu skomdi għal mod kif din is-sena il-Partit Nazzjonalista iddeċida ma joħroġ xejn wara il-fjask ta' sentejlu ta' Caruana u salora spiċċaw ħarġu 4 slides. Fuq il-pre-budget document inti ħdim? Sewwa, u żgur jaħdem ġiva. U kif tħossok li allura ma ġiex ippubblikat? Dak jitkellem il-kap il-lejla. Skomdu? Beppe Fenekadami ħass li ma kellu xi wieġeb għall-inkompetenza tal-partit tiegħu u ta' Bernard Grech. Onorevoli, domanda malajre. Onorevoli, illikjaw il-dokument. Inti kont involut fih? Kont involut fid-dokument? M'għandi xejn xtajdu l-ħabit tiegħi. Insellem involut. Għalfejn skomdu twieġeb. Imbagħad id-Deputat Nazzjonalista Ian Vassallo Ħaġi għalinna li tal-Partit Nazzjonalista dejjem bil-works in progress. Onorevoli, inti kont taf bih il-pre-budget document li kienet jitħejja? Aħna s-sena kollha nħejju l-affarijiet. Hekk għamel ix-Shadow Minister Graham Bencini li għandu responsabilità kbira xjerfa li ma ressaqx pre-budget document. Dokument internu mhuwiex. Kien konkluż dan id-dokument jew le? Dak huwa eġerċizzju intern. Huwa work in progress, għax dak dokument huwa work in progress, għalkemm intom għamiltu storja fuq ma kellkomx l-informazzjoni korretta, għax huwa work in progress. Graham Bencini li waqt il-programm Awla ammetta li joħloq żewġ kategoriji ta' ħaddiema bil-proposta tiegħu dwar il-kola fakkarna wkoll dwar l-inkompetenza tal-Partit Nazzjonalista fuq il-finanzi. L-ewwel budget tiegħek f'din il-kariga bħala kellem għall-finanzi u ma pubblikajt xejn fi sensi xogħol inbeda, imma ma spiċċax ma rajniex eżitu tiegħu. Imma laqas sena l-oħra m'għamlniex hekk.